Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie inawgurat l-ewwel proġett ta' Project Green permezz ta' estensjoni ta' 2300 metru kwadru tal-Park San Clement f'Ħażabbar, xahar wara li tnediet din l-aġenzija. Ix-xogħlijiet f'din iż-żona inkludew it-tneħħija ta' ħaxix selvaġġ kif ukoll it-tħawwir ta' 250 siġra warbuxell u l-installazzjoni ta' bankijiet magħmula b'materjal sostenibbli. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli rringrazzjat lil ħaddiema kollha li għamlu din l-estensjoni possibbli, b'mod speċjali r-rappreżentanti tal-lokalitajiet li jdawru dan il-park fosthom Ħażabbar, Il-Fgura u Bormla. Il-Ministru sqarret li l-ħidma ta' din l-aġenzija se tibqa' tkun waħda sostenibbli li żżomm l-ambjent u l-ħtiġijiet tal-komunitajiet madwar il-pajjiż fiċ-ċentru tal-operat tagħha. Dan anke permezz ta' skema multimiljonarja li tħeġġeġ il-komunitajiet jersqu lejn il-gvern bl-idejat tagħhom. Nista' nieqfu hawnhekk. Irridu l-involviment tal-Kunsilli Lokali anke permezz tal-inizjattiva li nedejna ta' 10 miljun euro fejn qegħdin nitolbu lill-Kunsilli Lokali u l-komunitajiet jiġu bl-idejat tagħhom fil-lokal ħalli nkunu nistgħu noħolqu iktar spazji bħal dawn. Għaliex il-pjan tagħna huwa li nibqgħu għaddejjin b'dan il-mod u noħolqu aktar spazji ħodor fil-lokalitajiet differenti. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Vellur sqar li madwar dan il-park jgħixu ma' 11,000 ruħ, residenti li se jkollhom biss 10 minuti mixja għal dan l-ispazju waħdar. U qal li dan il-park għandu jservi ta' idea ta' xogħlijiet li se jsiru minn din l-aġenzija fi żmien li ġej. Fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkollna proġetti bħal dawn viċin ħafna hawnhekk fin-naħa t'isfel tal-pajjiż u anke mbagħad anke n-naħa ta' fuq ukoll. Fil-fatt qed nħarsu lejn proġetti simili ħafna ġewwa l-Gudja u anke ġewwa Birzebbuġa fejn għandna pjan interessanti immens. Intant, is-Sindku ta' Ħażabbar Jorge Grech innota kif il-Park ta' San Clement li ilu miftuħ mill-2020 diġà huwa apprezzat minn bosta persuni li jgħixu viċin tiegħu. Once li kien diġà miftuħ kien hemm domanda kbira ta' nies li kienu din jiffrekwentaw iż-żona tal-Park ta' San Clement. Ovvjament din l-estensjoni l-ġdida li ħad qed tkun adattata għal-rikreazzjoni tal-familji kollha tal-akwati hija essenzjali ħafna fiż-żona ta' Ħażabbar.